Fil-qasam tal-innovazzjoni nemmen li għawdex jista' jkollu potenzjal qawwi. U għalhekk anke l-istrateġija li ħabbar il-gvern li se jkompli għadhom fuq l-innovazzjoni nemmen li għawdex hemmhekk għandu post partikolari li jista' jkompli jibbenefika u jikber f'qosma partikolari anke f'qosma bħal pereżempju anke s-saħħa u anke d-diġitalizzazzjoni. Għawdex jista' jibbenefika minn din dan it-tip ta' il-proġett kif ippjanat mill-GRDA u li nittama li kellu jkun parti anke minn Sustainable Urban Development Fund. Naħseb li għawdex hemmhekk għandu benefiċċju kbir li għonnet tal-parkeġġ li wieħed se joffri fir-Rabat. U għalhekk hemmhekk ħadd naqas ħafna l-konġestjoni. U jekk inti tagħmlu relatat anke ma' mobilità li inti jiżid mobilità l-partijiet ħala tar-Rabat fejn inti n-nies ma jkollhom bżonn jużaw karozza. Huwa parti importanti ħafna. Għax qed naraw li ċ-ċentru tar-Rabat qed jispiċċa jitlef anke mill-appell tiegħu. Sezzit l-attrattività, sezzit mobilità sostenibli għax inti tista' tintegrika. U anki kif ippjanat il-proġett jidher li anke l-trasport pubbliku se jkun anke taħt din iż-żona l-ħadra. Jiġifieri din se jkun hemm titjib din iż-żona se jkun hemm improvement kbir tajja bħar-Rabat għax bħalissa għandna problemi kbar f'dik li għall-mobilità u l-parkeġġ. Mill-gvern jenfasizza ħafna fuq dawn l-iskemi, anke l-iskemi ta' start-up, sajn anke li start-up. L-avveniment ġarat ma' start-up se jiġi minn Barcellona se jiġi hawn Malta. So, il-gvern hemm enfasi tajba, nemmen li aħna f'għawdex, naraw niċċa partikolari u naħdmu kollha flimkien, inkluż il-gvern u l-Misjata Soċjali, flimkien mal-provvista tal-edukazzjoni xi kien ikollok dawn il-gradwati u tista' toffrilhom kondizzjonijiet tajba hawn għawdex, nemmen li dak jista' jġib il-gżira l-qudiem.